aħna ma dawn l-adolescenti nitkellmu ħafna x'jgħidulek isma' il-reggae pereżempju, jekk inti tieħu l-ecstasy, fimt li tħossok one with everyone. Dik esperjenza spiritwali kważi u provokata mill-sustanza. Mill-reggae music, jiġifieri huwa espressjoni tal-ħaxixa. Jiġifieri I love it, nħoss nisma' il-reggae, jiġifieri it's a music form of cannabis. Għalkemm jiena skoprejt dal-aħħar holotropic breathing. Mela, nisa jgħidu l-bro teżaġerax, minix neżaġera. Li inti jista' jkollok esperjenza psikadelika, naħlefilkom esperjenza psikadelika, mingħajr l-utilità tas-sustanzi. Bażwent huwa sura ta' jew metodu ta' kif inti tieħu nnifs rapidament, insomma, f'ċertu ambjent, taħt ċertu gwida, u li ġrali jien ġifieri kelli esperjenzi profondi ħafna, ma it-tul tal-esperjenza mhijiex pereżempju jinnaf 8 sigħat, hija siegħa u nofs. Però f'dak is-siegħa u nofs Julian iltaqa' miegħi eżatt wara dik is-siegħa u nofs. U jien ma kontx qed nistenna li se jiġri hekk għax jiena kont xettiku ħafna u hija bil-breathwork kemm jista' jkun li tiġi trasportat f'dinjiet oħrajn. Però hija xi ħaġa reali, f'moħħna għandna dik il-fakkultà. Inti semmejt il-runners high, daw meta jagħmlu daw l-endurance running ta' mhux 100 km ġieli hemm allum hawn races ta' 200 miles. Aw x'ismu moviment ġdid ta' daw l-ultra runs imma xi ħaġa li l-bniedem irid joħroġ dejjem mill-comfort zone. Spiss ikollhom hallucinations, jiġifieri l-esperjenza ovvjament jista' jkun m'għandhomx ossiġenu f'moħħhom, l-ajja, imma hija wkoll tiġrilhom ħafna. Il-bniedem dejjem irid joħroġ għalhekk ir-realtà spiritwali, dejjem joħroġ minnu nnifsu going beyond. Hija parti mill-identità tal-bniedem. Issa is-sustanza dejjem kienet hemm. Ġifieri inti tajdak l-eżempju, l-azteki, il-magic mushrooms, il-peyote. Ġifieri issa l-ixu hija illum qed tintuża wkoll fit-terapija, il-psychedelic drugs qed jintużaw biex jipproċessaw it-trauma. Kif tħossok wara din? Le, hemm riżultati tajbin ħafna minna, imma ovvjament inti qed tieħu sustanza kontrollata b'nies qed jassistuk ħalli things go haywire. Inti qed bħal meta inti tieħu mediċina ma taqbilx miegħek u mbagħad titwaqqaf. Ġifieri inti favur pereżempju terapija bil-ketamina jekk it-terapija tkun bil-professjonist. L-indikazzjoni ta' li hemm fuq din ir-riċerka hija pożittiva ħafna għax inti trauma issa nistgħu niftħu ħafna affarijiet, jiġifieri imma hemm proċess bioloġiku kif tipproċessa trauma biex inti tfieq biex di ma tibqax teffettwak biex pereżempju biex toħroġ minn post-traumatic stress disorder. Issa, jekk hemm mediċina ħadd tiffaċilita dak il-proċess, mela hemm outcomes tajbin ħafna minna, ġifieri daw jistgħu jsiru bil-hypnotherapy, imma jaraw li b'din il-psychedelic medication li hija viċin ħafna daw il-droga bħall-ecstasy u għawek mux għedna jmurħu l-ecstasy biex trauma għax hemm perikli kbar. Jew di l-ayahuasca per eżempju, fimt, ġifieri għandek nies li jgħidulek isma' jien proċessajt ċertu dbatijiet, ċertu esperjenzi għaddejt minnhom, però għandek nies li spiċċaw Mount Carmel ukoll. Għax għax inti tagħmela b'mod li fimt, ġifieri ovvjament. Naf it-tnejn minnhom daw in-nies tal-ayahuasca. Fimt, ġifieri. Mela tlaqna?